Wara li tlesta r-restawr tal-parti tal-Victoria Lines tul il-ġnien tal-Arusa tal-Mosta fuq medda ta' nofs kilometru, il-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr se jibda bix-xogħlijiet ta' restawr fuq parti oħra ta' dawn il-fortifikazzjonijiet li jinsabu fil-Gargur. Mibnija mill-Ingliżi lejn l-aħħar tas-seklu 19, il-Victoria Lines inbnew fuq medda ta' madwar 12 kilometru u jifirxu minn fomm ir-Rieħ sa Baħar iċ-Ċaq. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li dan il-proġett li qed isir b'fondi nazzjonali se jara r-restawr ta' dawn il-fortifikazzjonijiet li huma uniċi f'pajjiżna. Fl-aħħar xhur il-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr middew idejhom ukoll biex jagħmlu xogħlijiet ta' emerġenza fuq biċċtejn mill-Victoria Lines fl-inħawi ta' Binġemma li kienu f'periklu li jintilfu. Il-perit responsabbli mill-proġett Ivana Farrugia spjegat kif ix-xogħlijiet fil-Gargur jinvolvu xogħlijiet kbar għax hemm tulijiet sħaħ neqsin. Medda twila li iċċarfet kompletament u ser terġa' tittella. F'tal-każ bħalma milna il-Mosta ħanippruvaw nużaw kemm jista' jkun mill-materjal oriġinali, ġifieri dak il-ġebel li waqa' ġarraf u mażmien tgerbeb fix-xari ta' taħt il-ħajt, ħanippruvaw niġbruh kemm jista' jkun kollu u nerġgħu nintegrawh fil-ħajt. Qalet l-intervent fil-Gargur se jkun ftit aktar diffiċli minħabba l-għoli. Se naraw ukoll pereżempju fejn hemm instabilità strutturali nħottu l-ħajt u nerġgħu ntellgħu ħalli jerġa' jiġi stabbli. Ħam nagħmlu wkoll interventi ta' li jgħinu biex dak li jkun jista' jaqra kif kien mibni l-ħajt oriġinali. Pereżempju nafu li l-filata ta' fuq kienet tkun imkaħla, allura fejn hu nieqes tat-tikħil ħanerġgħu nagħmluh biex hekk inkunu nistgħu nagħtu lura d-der oriġinali tal-ħajt. Biex jgħin lill-ħaddiema tiegħu id-Direttorat tar-Restawr ġab skavatur żgħir biex ikun jista' jsir dan ix-xogħol. Il-Perit Farrugia żiedet tgħid li l-partijiet neqsin se jinbnew b'ġebel ġdid li hu simili fid-daqs u l-istil tal-ġebel oriġinali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.